F'Malta 27,400 persuna b'diżabilità. Iżda l-informazzjoni dwar dawn l-eluf trid tinkiseb biss minn dak li jippubblika l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u mir-reġistrazzjonijiet tal-ITC. Propju għalhekk il-Gvern innegozja u rnexxielu jikseb għajnuna finanzjarja mill-Fond Soċjali Ewropew biex jinħoloq reġistru dettaljat ta' persuni b'diżabilità. L-għanu li jiġu indirizzati aħjar il-bżonnijiet ta' dawn il-persuni u jitfassal pjan fit-tul. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Franco Merċieqa meta indirizza l-ftuħ ta' Konferenza Nazzjonali fil-Jum Dinji ta' Persuni b'Diżabilità imtella mill-KNPD, ġifieri l-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun tħejja bozz dwar il-leġiżlazzjoni li tirregola djar residenzjali għal persuni b'diżabilità. Amy Camilleri Zara, Assistant Manager mal-KNPD, tkellmet ma' One News dwar il-bżonnijiet ta' persuni b'diżabilità u l-mod li biħtares lehom is-soċjetà Maltija. L-istorja ta' Amy li rnexxiela tfiq minn marda irrieda impressjonat lil bostek kif minkejja d-diżabilitajiet li ġabet magħha l-marda taffaċċja ħajjitha b'ħafna pożittività. Naħseb iktar importanti huwa li inti jkollok id-dritt tażel u anke dan ħareġ mir-riċerka proprju li nedejna llum li l-persuni b'diżabilità jridu jkollhom l-għażla fejn joqogħdu ma' min joqogħdu, x'iridu jagħmlu matul il-ġurnata tagħhom għax ħafna drabi il-persuni b'diżabilità huma kategorija ta' nies li ħafna drabi ngħidilhom x'irid jagħmlu jitkellmu nies li m'għandhomx diżabilità f'isimhom u naħseb importanti li nagħtu l-vuċi lilhom stess. It-3 ta' Diċembru l-ġnus Magħquda tiddedikah lil persuni b'diżabilità. Fi Brussell l-Europarlamentari Clodetta Bella Baldacchino stqarret li istituzzjonijiet Ewropej b'mod partikolari l-Parlament Ewropew għandu jkollhom kull aċċessibilità għal persuni b'diżabilità. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti rikonoxxiet il-bżonn li żgħażagħ b'forom diversi ta' diżabilità jiġu mħeġġa jipparteċipaw iżjed fl-isferi kollha tal-ħajja, speċjalment fil-politika lokali u nazzjonali. Il-jum għal persuni b'diżabilità ilu jiġi mfakkar għal dawn l-aħħar 21 sena.